Tajjeb, l-għanet bonġu li l-kulħadd u nittama li tinsabu tajbin. Ekk illum li se nkunu qegħdin nagħmlu ser inkomplu ftit ma' dak li ħallejna l-aħħar darba. Forsi xi ftit affarijiet żgħar qabel ma nibdew il-lezzjoni tal-lum. Hekk nixtieq naqsam magħkom kemm ħsieb kif ukoll xi ħaġa marbuta ma' dan ix-xogħol. L-ewwel nett ħsieb żgħir. Jiena bħalkom ftit li xejn ħrieġ dawn l-aħħar jiem biex ngħidilkom il-verità forsi qbad ktieb mort ftit dawra qatt bil-qiegħda qatt naqra u rġajt lura. Imma ħafna drabi tibda tirrealizza li f'dan iż-żmien li jgħaddi veru ikun hemm ċertu affarijiet li xi kultant neħduhom for granted. Ngħid għalija jiena waħda mill-affarijiet li qed nimissja hija l-iskola li niltaqa' magħkom l-istudenti. Imma ċ-ċirkustanzi dawk huma u forsi allura tajjeb illi meta jerġa' jkollna ċ-ċansi niltaqgħu flimkien tkun ħaġa sabiħa hekk li nibqgħu napprezzaw din l-iskola li forsi hekk bħal dan iż-żmien tlifniha. Hemm affarijiet oħrajn li forsi nimmissja xi ftit jew inkella li s-soltu ma tantx kont nopprezzhom ħafna. Il-fatt li forsi naqra xi ktieb tajjeb li noqgħod kwiet nara anke wkoll film. Membri tal-familja tiegħi li forsi s-soltu ma nqattax ħafna żmien magħhom. Anke wkoll jiena min-naħa tiegħi il-mużew illi flaxija lanqas qegħdin niltaqgħu bejnietna. Ara jkunu affarijiet żgħar li nagħmluhom ta' kuljum. U minħabba ċ-ċirkostanzi li qegħdin illum il-ġurnata xi kultant neħduhom ftit for granted. Allura li ħankunu qegħdin nagħmlu se nkunu llum qegħdin inkomplu ftit hekk is-suġġett tagħna u ħaniġi għat-tieni punt. Suppost ħafna minnkom l-istudenti rajtu daqsxejn il-lezzjoni li kellna l-ewwel waħda u anke wkoll imlejtu l-Google Form. Sa issa għandna numru ta' studenti li għamlu hekk din il-biċċa xogħol. U allura dawk li forsi għadhom m'għamlux l-ewwel waħda tajjeb li jsibu fuq MySpot l-ewwel lezzjoni li kellna u jagħmlu dik il-biċċa xogħol marbuta mal-Google Form. Aħna għandna rekord ta' dawk l-istudenti li għamluhom sa issa. Ħafna minnkom hekk ħadmu b'mod tajjeb u nawguralhom u ngħidulhom proset tassew u forsi jkollna daqsxejn feedback ukoll. Isfel fid-description jew inkella fuq MySpot ser ikolkom l-email address għalissa ħajkun ftit tiegħi għaliex li se nagħmlu bħala skola kull teacher ser ikollu l-email address tiegħu li wieħed jista' jibgħat xi xogħol jew inkella anke wieħed jista' jibgħat xi kumment jew xi ħaġa. Dejjem inżomm f'moħħa li jekk inti għandek xi problema tista' tqiegħed comment ma' dan il-video stess jew inkella tikteb fl-aħħar mistoqsija li jkollok fuq il-Google Form il-mistoqsijiet tiegħek ukoll. Għal dawk minnkom li forsi ma rnexxilhom xaraw l-ewwel video tajb joqgħdu daqsxejn attenti meta jikkupjaw il-URL l-address tal-video biex ikun jistgħu jaraw ftit fuq YouTube. Jiġifieri naħseb dik kienet il-problema u wieħed forsi jerġa' jipprova daqsxejn din mill-ġdid. Ma' dan is-suġġett għandna bżonn ma' din il-lesson għandna bżonn li tipprintjaw ftit PDF illi għandkom fuq MySpot. Allura ħanagħmel hekk. Ħantikom ċans illi tagħmlu pause dan il-video, tipprintjaw din il-karta u b'din il-karta f'idejkom u l-apes għaliex ħankunu qegħdin nużawha l quddiem se nkunu qegħdin nibnu din il-lezzjoni flimkien. Allura jekk m'għandekx din il-karta ħdejk, għamel pause dan il-video, siba malajr fuq MySpot, ipprintja u mbagħad wara kompli lezzjoni. Mela tlaqna, nġibu l-karta f'idejna. Tajjeb issa li għandna kollox f'idejna, għandna l-apes għandna wkoll il-karta, nistgħu nkomplu ftit il-lezzjoni li għandna llum. U llum ħanitkellmu fuq dawk li ngħidulhom electrical components. Fl-aħħar biċċa tal-aħħar lezzjoni dawn semmejnihom għaliex fl-aħħar lesson jekk tiftakru ftit konna semmejna n-numru ta' xjentisti illi ħadmu fejn jidħol l-elettriku. Rajna mbagħad l-importanza ta' din it-tip ta' enerġija u kemm hija xi ħaġa li nużawha kuljum il-ħin kollu inkluż anke bħalissa. Imbagħad fl-aħħar konna għedna illi ma' dan is-suġġett hemm ħafna oġġetti illi jużaw l-elettriku u aħna għandna bżonnhom. Konna semmejna wires, batteries, bozzots, muturi. Illum ħanitkellmu ftit dwarhom. Imma llum ħanagħmlu żewġ affarijiet.
Se nitalmu frażi jew kelma li hija forsi ġdida għal xi wħud. Imbagħad wara se jkollna ċans li nikdbu u nimlew anke dik il-worksheet li għandna. Ħanduru ftit tal-ewwel kelma. Mela ejjew nimmaġinaw daqsxejn illi aħna għandna ħafna oġġetti tal-elettriku li qegħdin f'idejna. Bozzozz, wires, batteries. U nixtieq nistaqsik mistoqsija li kieku jiena għandi bozza, għandi wires, għandi battery. X'irrid nagħmel jiena biex fl-aħħar mill-aħħar din il-bozza li bħalissija mitfija, eżempju, nibda nixxela. Forsi hija faċli r-risposta, tgħidli r-risposta hija li inti taqqad dawn kollha flimkien. U dik hija l-ewwel frażi li se nitgħallmu llum. Għaliex biex inti tkun tista' tixel bozza, hemm bżonn li jkollok dak li ngħidulu complete circuit. Mela jiena l-bozza se naqqad magħha il-wires u dawk il-wires imbagħad naqqadhom ma' battery. Ir-raġuni hija illi l-enerġija li għandha l-battery ser tgħaddi permezz tal-wires u tasal fil-bozza. Isu bħal donnu jiena qiegħed noħloq triq minn fejn għandha tgħaddi din l-enerġija. Il-kliem li nużaw ftit kliem tekniku. L-enerġija fil-każ tal-elettriku nsejħula voltage, min ser iwassal dik l-enerġija ngħidulhom il-kurrent. Forsi huma kliem li ġieli smajni ħux veru, kurrent għoli jew kurrent baxx, jew tħares lejn il-battery u tara 9 volts. Mela 9 volts hija l-enerġija li ħatat il-battery. Il-kurrent huwa dak l-oġġett ħanuża l-kelma hekk li ħajwassal din l-enerġija mill-battery għall-bozza. Imma importanti ħafna li jiena is-circuit tiegħi, it-triq tiegħi tkun sħiħa. Mela l-enerġija trid dawn li ħajwasslu l-enerġija hemm bżonn illi jitilqu mill-battery, jgħaddu għall-bozza u jagħtuha l-enerġija u jerġgħu jiġu lura. Infatti għandna miktub that a circuit is a closed path. Mela jiena mhux għandi sa triq waħda, triq li sejjer u triq li ġej, jew inkella qisu bħal loop illi fiha dan il-kurrent ikun jista' jgħaddi. Allura jiena jekk irid nixel bozza, irid nixel electric bell, irid nixel mutur, ħaġa jew oħra anke l-computer tiegħek, il-laptop, il-mobile, biex ikun jista' jixel biex juża din it-tip ta' enerġija. Huwa importanti ħafna illi dawn l-electric components ikunu qegħdin ġo loop, ikunu qegħdin ġo complete circuit. U allura it-toroq min joħloqhom? It-toroq joħolquhom dak ngħidulhom il-wires. Mela jiena il-battery se nagħtiha triq permezz anke ta' wire, din narbota ma' bozza, mill-bozza l-wire jerġa' jiġi lura lejn il-battery. Ara oħloqt a complete circuit, isu ċirkutont, li mmur u nerġa' niġi lura. Meta jiena jkolli din il-biċċa xogħol, jiena l-bozza tiegħi ħa nitkellmu fuq il-bozza. Wieħed ikun jista' jixela. Infatti ħa nurikom ritratt ta' bozza li qiegħda ġo complete circuit. Mela jiena li għandi din il-biċċa xogħol. Għandi l-battery, hawnhekk għandi l-bozza, jekk qegħdin tinnutaw sewwa dik il-bozza qiegħda tixel. Mela xi jfisser? Ifisser li l-enerġija tal-battery waslet b'xi mod jew ieħor fil-bozza. U min wassala? Wassala l-kurrent li għandi ġo dan il-wire. Mela jiena għandi wire li ġej minn ġo l-battery hija hawn fil-bozza u qed jerġa' jiġi lura. Ħloqt loop. Min-naħa l-oħra wieħed tajjeb illi jżomm f'moħħu li jekk jiena dan iċ-ċirku, din il-loop, din it-triq, dan is-circuit jinnaqtaw jew inkella ma jkunx complete, nużaw il-kelma bl-Ingliż incomplete circuit. F'dak il-każ, il-kurrent ma jasalx
u allura l-bozza ma tixelx. Infatti għalhekk tgħidli hemmhekk xemm fin-nofs. Dak huwa forma ta' switch li ħanaraw illum. Is-switch ix-xogħol tiegħu huwa li jkisser din it-triq, jaqtaħħa min-nofs. Infatti hawnhekk għandna l-istess ħaġa, imma din id-darba huwa switched off. M'għandix it-triq sħiħa. It-triq tibda minn hawnhekk veru. Imma mbagħad on the way it-triq hija maqtuwa jsu l-bridge issa tela. Ma jistax ikompli għaddej il-kurrent, allura ma jitċaqlaq xejn u l-bozza f'dak il-każ hija mitfija. Mela l-ewwel punt li tajjeb inżommu f'moħħna huwa jiena huwa importanti ħafna illi s-circuit biex nixel component, nixel bozza, nixel mutur. Importanti dejjem li jkun complete circuit. Meta jiena jkolli x'imkien xi fault, xi ħaġa maqtuwa, xi ħaġa li mhix f'posta, u ninduna l-bozza ma xalitx. Jista' jkolli huwa l-ewwel raġuni tkun li inti m'għandekx complete circuit. Għandek an incomplete circuit. F'dan il-każ, pereżempju, l-switch illi aħna għandna hemm, dak l-switch qiegħed jaqta' din it-triq dan is-circuit li jiena għandna. Mela dik se tkun l-ewwel kelma li ħanna niftehmu llum, nitgħallmu llum. What is a complete circuit? Dik hija l-ewwel ħaġa. Issa ġejja daqsxejn din il-karta li għandna bżonn u anke wkoll il-lapes. Nixtieq li mhux fejn hemm il-kaxxi imma fuq wara, il-karta li hija vojta. Nixtieqek li twaqqaf daqsxejn dan il-video x'ħin ngħidlek. U nixtieqek li tpinġi ftit circuit. Huwa importanti li jkun mela issa complete. You are going to draw, to build a complete circuit. Mela ħa tagħmel triq li fiha ser ikun hemm dawn l-oġġetti li huma battery, se tagħmel din id-darba żewġ bozzozz u se tagħmel ukoll switch. Mela inti se tkun qed tagħmel circuit li fih ħatpinġi żewġ bozzozz, battery u anke wkoll switch. Għamel ftit ta' ċans, waqqaf dan il-video issa u pinġi dawn it-tlet affarijiet ġo circuit wieħed. Mela immaġina ftit issa dak li pinġejt inti kellek tmur turih lil xi ħadd u da jipprova jifhem dak li inti pinġejt mingħajr ma inti użajt kliem. Li kieku pereżempju ngħidlek ara, aqbad ftit dik il-karta u urja lill-mamà, lill-papà jew il-ħutek u għidilhom hawn x'pinġejt jien u wara ftit ir-reaction tagħhom xi tkun u wara jekk jaqtawx jekk għandekx raġun li minn dak li pinġejt jindunaw x'inhija l-battery, li mija l-switch u li huma anke wkoll iż-żewġ bulbs. Imma aħna fix-xjenza x'nagħmlu, fis-science iddeċidejna li biex nagħmlu l-ħajja iktar faċli u biex anke wkoll narfuhom nużaw dak li ngħidulhom electric symbols. Jiġifieri li kieku kelli daqsxejn diffiċli biex nagħmluh veru din, ngħidilkom ara, ejjew nimmaġinaw li qegħdin fil-klassi u kulħadd jara l-istampa li pinġa kulħadd. Ħafna drabi se jkunu kura mħod minnhom ikunu tad-daħ. Jien naf pereżempju li inti pinġejt il-bozzozz li huma kbar ħafna jew żgħar ħafna, jew inkella pinġejthom forma ta' lollipop, il-battri forma ta' karozza. M'għandix idea forsi inti tarafha m'oħrajn le. Immaġina ftit ku inti kellek tmur eżempju ma tantx huwa post li huwa popolari għal affarijiet sbieħ bħalissa, tmur ġewwa ċ-Ċina, turihom ftit dik l-istampa u tgħidilhom jiena rrid circuit. Hekk, b'din il-battery, żewġ bozzozz u dak l-switch. Jista' jkun li din ma jarfuhiex veru jekk inti ma toqgħodx tispjegalhom. Allura x'nagħmlu? Biex niftehmu bejnietna qisu fis-science inħolqot lingwa. Din id-darba aktar milli tajtri ta' stampi li jispjegaw ftit
x'inhuma dawk is-simboli dawk l-oġġetti li inti qiegħed tagħmel. Mela jekk inti pinġejt il-bozza qisha lollipop u xi ħadd qisu ma nafx x'pinġija, issa li ħanamlu ħanpinġuha kulħadd l-istess ħalli żgur niftehmu. U jekk inti tmur l-Amerika, tmur ir-Russja, Franza, l-Afrika, l-Awstralja, l-Amerika ta' isfel jew inkella x'imkien ġewwa l-Asja, jekk tpinġihom billi tuża dawn is-simboli, se jifhmek kulħadd. U allura ħanamlu hekk. Ser iġib daqsxejn il-karta, issa ser iddawwara fejn għandek il-kaxxi. U ħanibdew naraw oġġett, electrical component wieħed wara l-ieħor. U se naraw daqsxejn dawn kif impinġuhom. Allura importanti li ħdejk ukoll ikollok il-lapes tiegħek. Mela, ejjew nitilqu. L-ewwel waħda li għandna fuq il-karta, din il-karta li qed nurikom hawnhekk ħdejja u se nkunu qegħdin nibdew mill-kaxxa ta' fuq. Inti ġol kaxxi se tkun qed tpinġi is-simbolu li ħadd tkun qed tara hawnhekk fuq l-iskrin. L-ewwel oġġett li għandna huwa batteri. Min jaf kif inti pinġejtu fis-serkit ta' wara tal-paġna, imma il-batteri fil-verità titpinġa b'dan il-mod. Għandek linja, l-żewġ linji weqfejn mhux il-bogħod minn xulxin u waħda ftit ikbar mill-oħra. U l-linja tkompli. Mela jiena issa nista' dak is-serkit li inti pinġejt qabel minflok dik il-battri li għamilt, tista' tpinġiha b'dan il-mod issa u issa jista' jifhmek kulħadd. Mela ħanatik ċans li tpinġi ftit dan is-simbolu. U ħanwaqfu daqsxejn għalissa biex inti tpinġi, ħanwaqfu ftit il-video hawnhekk. Ix-xogħol tal-batteri huwa illi din tipprovdi tagħti electrical energy fis-serkit tiegħek. Ħanimxu għall jmiss. Kif tafu tajjeb mhux kull oġġett għandu bżonn batteri biex ikun jista' jaħdem. Infatti jista' jkun il-laptop li forsi qed taraħ minnu juża l-batteri, il-mobile ukoll. Imma mbagħad għandek affarijiet li għandhom bżonn iktar saħħa minn batteri bħal huwa l-computer, il-friġġ u affarijiet oħrajn. Dawk iktar milli nużaw batteri, nużaw dik li ngħidula power supply. Infatti minn minnkom jinteressa ftit il-computer, jinnota li din hija xi ħaġa mhix ġdida imma forsi ġieli ra. Power supply huwa komponent ieħor li qed jagħtini iktar saħħa fejn jidħol electrical energy. U s-simbol tiegħu huwa line u ċirku vojt, ftit spazju, ċirku vojt ieħor u jkompli l-line. Waqqaf daqsxejn żgħira ħadd tkun tista' tagħmel dan il-power supply. Komponent li huwa importanti ħafna huwa l-komponent li qiegħed jgħaqqad kollox. U dan huwa l-wire. Il-wire huwa it-triq li qed jagħmel a complete circuit. Fil-każ tagħna, is-simbolu tiegħu huwa sempliċement line dritt. Qisu dik it-triq. Mela jiena ħankun magħha qed inwaħħal qiegħed naqgħad l-affarijiet kollha li se nibdew insemmu minn issa il-qudiem. Dan faċli biex tpinġih. Mela ħaterġa' twaqqaf daqsxejn il-video u fil-kaxxa fejn għandek wire se tagħmel is-simbolu tiegħu li huwa a straight line. Issa se nibdew inħarsu daqsxejn lejn oġġetti oħrajn li għandna bżonn li għandhom bżonn electrical energy. Xi ħaġa li użajni aħna kienet il-bozzozz. Il-bozza għandha simbolu ftit partikolari li huwa dan ta' hawnhekk. Is-simbolu tiegħu kif inhi? Is-simbolu qiegħed line dritt, ċirku tont ftit kbir u ġo nofsu hemm is-salib forma ta' X u jkompli l-line.
Ara jisa ġejja triq, għandek il-bozza u se tkompli t-triq ġifieri fil-verità. Dawn iż-żewġ lines ta' huma l-wire, għas-simbolu rajna qabel. Ix-xogħol tal-bozza huwa illi din l-electrical energy, din l-enerġija tal-elettriku se taqilbu, se tagħtihuli fil-forma ta' dawl. Jiena għalhekk nuża l-bozza biex jittatini d-dawl li hemm bżonn. Ma se nerġa' nwaqqaf daqsxejn dan il-film biex inti jkollok iċ-ċans illi tpinġi dan is-simbolu fil-bozza. Għandna anke wkoll issa simbolu ieħor li huwa importanti u dan huwa komuni ħafna li huwa l-switch. Issa l-fatt interessanti huwa li l-switch għandu żewġ simboli imma qisu l-istess wieħed f'żewġ forom differenti. Għaliex l-ewwel wieħed huwa meta l-switch ikun miftuħ, meta jiena għandi an incomplete circuit. Mela jiena f'dan il-każ meta għandi l-switch miftuħ ara jisa triq mhix qiegħda tkompli il-bridge qiegħed il fuq. Dak huwa s-simbolu ta' open switch. Ħanaqleb ftit tal-closed switch imbagħad ħanagħti ċans twaqqaf u tkun tista' tpinġihom it-tnejn li huma. Min-naħa l-oħra closed switch qisu bħal meta inti triq kompleta dik il-biċċa flap li kellna l fuq qabel issa qiegħda l-isfel. Mela open switch hija hekk bil-biba miftuħa an incomplete circuit, closed switch imbagħad min-naħa l-oħra il-biba hija magħluqa. Mela pinġi daqsxejn daw it-tnejn flimkien. Ġew l-kaxxa tal-open switch u tal-closed switch. Tajjeb, issa wara li rajna daqsxejn daw ħanużaw ftit jew naraw daqsxejn components oħrajn, forsi mhux daqshekk komuni, imma dawn ġieli xi rajnihom xi darba jew oħra. Għal min ikun forsi interessah kif ikun is-simbolu ta' fan, ta' pompa, jew inkella f'kelma waħda dawk jinġabru bħala motur. Is-simbolu huwa faċli ħafna. Għandek il-wire li ġej u ċirku tont, ġo fih hemm littra capital M biex jiena niftakar li dik hija motur u l-linja li tkompli. Ix-xogħol tal-motur huwa li dan jaqbad l-electrical energy u jdawru f'movement energy. Ja xi ħaġa li jiena pereżempju għandi fil-fan tal-laptop, fil-fan anke wkoll tal-computer biex insommu kemm jista' jkun frisk. 4 tim oħra anke naraħ fil-fan dak li nużah biex jaħan kollu ħossu sħana u jagħtina ftit tal-frisk. Mela ħanerġa' nwaqqaf daqsxejn biex inti tkun tista' tpinġi dan is-simbolu fil-kaxxa tal-motor. Tajjeb, simbolu ieħor li huwa importanti ħafna huwa xi ħaġa li aħna meta nkunu l-iskola dan nisimgħuh kemm il-darba kuljum. U dak ngħidulu l-buzzer, jew inkella jista' jkun anke l-istess simbolu ta' electric bell bħal mija l-qampina tal-iskola jew il-qampina ta' xi fire alarm. F'dak il-każ, is-simbolu ta' xejn partikolari jixbaħ ħafna qisu lil mushroom. Għandek il-wire, imbagħad hemm impinġija qisha koppla semicircle u jkompli l-wire in-naħa l-oħra. Ix-xogħol tal-electric bell, ix-xogħol tal-buzzer huwa li jaqbad l-enerġija tal-elettriku u jibdilha fil-forma ta' sound u jien inkun nista' nismagħha. Mela sib dan iċ-ċans biex tpinġi ftit dan is-simbolu wkoll. L-aħħar żewġ components li fadlilna li se naraw issa huma components illi nużawhom aħna fis-science biex naqraw żewġ affarijiet. Jekk tiftakru konna għedna li aħna għandna dak li ngħidulu kurrent u dak li ngħidulu voltaġġ. Il-kurrent huwa dak li jwassal l-enerġija u dik l-enerġija aħna nsejħula bħala voltaġġ. Issa fis-science fil-laboratorji tagħna u anke wkoll min ikun technician għandu żewġ apparati illi dawn jaqrom it-tnejn li huma ħalli jkun jaf eżattament x'qed jiġri. Jiena jista' jkolli dak li ngħidulu ammeter.
Ix-xogħol tal-ammeter huwa illi jaqra kemm għandi kurrent ma' dak li qed iwassal enerġija, kemm hemm affarijiet li tiwasslu lill-enerġija. Dan huwa l-ammeter hija forsi xi ħaġa li ma tantx naraw aħna għaliex mhix xi ħaġa komuni fid-dar, imma fil-laboratorju tal-iskola dak għandna numru minnhom. L-ammeter is-simbolu tiegħu huwa bħal tal-mutur, bid-differenza li għandna capital A fin-nofs. Ix-xogħol tal-ammeter huwa li jaqra l-kurrent. Mela ħu dan iċ-ċans biex tpinġi s-simbolu tiegħu għax fadal l-aħħar wieħed. L-aħħar meter li ser naraw huwa dak il-meter li meta nqabdu ġo s-circuit se jurini x'enerġija hemm f'dak il-post partikolari. U dan forsi jisfakkarni aktar fit-technicians għaliex ġieli forsi technicians narawh bihom bħalma electrical technicians. Huma dak li ngħidulu voltmeter. Il-voltmeter ix-xogħol tiegħu huwa li jaqra l-voltaġġ, the voltage, l-enerġija li għandi fis-circuit. Huwa faċli bħal taqablu s-simbolu tiegħu bid-differenza li ġo ċirku fin-nofs hemm il-capital letter V biex niftakar li huwa voltmeter. Mela issa li pinġejnihom kollha, se nerġa' nagħtik daqsxejn task oħra. Din id-darba t-task tkun eżatt bħall-ewwel waħda, ġifieri ħares malajr lejn is-simboli kif pinġejnihom. Imbagħad dawwar il-karta u fuq wara tal-karta nixtieqek illi terġa' tħares lejn dak li pinġejna fil-bidu u ġo l-kaxxa li għandek isfel tpinġi circuit li għandu battery, żewġ bozots u open switch. Waqqaf daqsxejn dan il-video. Se tagħmel dan is-circuit imma din id-darba mhux ħadd pinġihom hekk bl-amment. Immissa sejjer tuża inti dawk is-simboli li pinġejna ħalli jekk nibagħtuh f'postijiet differenti ikun jistgħu jifhmukom ukoll. Mela għamel ma din it-task. Tajjeb, suppost issa la pinġejthom, suppost issa kulħadd kemm aħna qegħdin bl-istess simboli. Għaliex suppost inti s-circuit tiegħek ħadd ikkorreġih inti stess. Ħloqt circuit b'dawn is-simboli li għandna hawnhekk. Għandek suppost inti fis-circuit tiegħek għamilt dik li ngħidula il-battery. Suppost fis-circuit tiegħek għamilt dak is-simbolu darbtejn għax aħna użajna żewġ bozots u mhux waħda. Imbagħad għandna open switch mela bil-biba miftuħa u jgħaqqad dawn kollha flimkien għandna l-wires. Jien fiċ-ċans li kelli provajt nagħmel din il-biċċa xogħol. U suppost għandu jiġi jiġbaħ lil data hawnhekk. Issa jekk nispjega ftit, aħna għandna dan l-istess jekk naraw daqsxejn irid jiġbaħ xi ħaġa bħal mija din ta' hawnhekk. Mela jiena għandi żewġ bozots ara s-simbolu fejn qegħdin, għandi an open switch, għandi hemmhekk il-battery tiegħi jgħaqqad kollox fil-forma ta' kaxxa f'dan il-każ il-wire. Issa forsi xi ftit punti tgħidu li ser, imma jiena pereżempju l-bozzos ma għamilthomx hawn għamilthom mal-ġenb jew għamilthom f'post differenti. Ma tagħmilx differenza. L-importanza huwa li inti 1, 2, 3, 4 huma maqudin kollha fit-triq waħda. Issa jekk ikunx l-ewwel wieħed jew l-oħrajn, dik ma tagħmilx daqshekk differenza. It-tieni ħaġa li nixtieq li żżomm f'moħħok huwa li dan huwa il-mod kif aħna inkunu mpinġuhom ukoll. Jiġifieri ma nagħmluhomx ċirku tont, ħafna drabi nagħmluh isu fil-forma ta' kaxxa biex l-affarijiet ikunu iktar puliti. Mela allura bit-task li aħna kellna, hekk sirna nafu jekk jiena naqbad dan is-circuit u nurih lil ħafna nies differenti, mod speċjalista nurih anke student tal-Form 5.
x'in iħarsu lejh anke jekk inħassar dak il-kliem jifhmuh mal-ewwel. Anke wkoll technicians jgħidulhom ara tuni dan is-circuit please, ibnu dan is-circuit. Li se jiġri huwa li se jibnuh għaliex huma s-simboli jafuhom. Ħanurikom daqsxejn xi ħaġa illi naqdu kollox flimkien. Li se nkun qed nagħmel huwa illi fuq l-iskrin tagħna se nkun qiegħed nibni daqsxejn dak li ngħidulu circuit. Mela circuit builder ħankun qed nara ftit żgħira. L-oġġetti dawn x'inhuma? Mela jiena ħanuża il-battery qiegħed hemmhekk u ħanuża ftit il-bozza. U se nkun qiegħed naqqad kollox permezz tal-wires tagħna. Mela jekk ninnota ftit jiena qed nibni it-triq, innotaw daqsxejn illi jekk ma ġara xejn minkejja li donna qisha triq l-estra li m'hemmx triq hemm, le triq hija importanti li tkompli u tkompli lura. Mela hekk kif jiena bnejt kollox flimkien. Hemmhekk il-bozza tagħna qiegħda tixel. Innotaw x'se nagħmel, li se nagħmel issa huwa li jiena se naqbad dak il-wire hemmhekk u se nħassru. Mela hekk jiena għandi complete circuit. Hekk kif inħassru suppost issa ser ikolli an incomplete circuit. U infatti hekk kif jiena dak il-wire neħħejtu minn hemmhekk, il-bozza awtomatikament intfiet. Biex nagħlqu kollox, tajjeb li dik il-karta li pinġejna fuqha, issa tistudja ftit, tarafhom ftit tipprova tiftakarhom daqsxejn ukoll għaliex ħankunu qegħdin nużawhom u dik il-karta tajjeb li tagħmilha fil-file tiegħek jew inkella fil-post fejn inti tqiegħed in-notes tiegħek tas-science. It-tieni ħaġa fl-aħħar ta' dan il-video se nkun qed nkellimkom kif se nagħmel, issa se nkellimkom ftit fuq dik li Google Form. Għandkom link fuq MySpot anke wkoll fid-description ta' dan il-video biex issibuha malajr li jisu hemm worksheet online li tiftakar ftit tgħinek daqsxejn tiftakar dak li aħna tkellimna dwaru. Tajjeb li tikteb ismek u l-klassi tiegħek, tħalli r-responses li jitolbok, fl-aħħar jekk inti għandek xi mistoqsija tiddejjaq xejn li anke wkoll tibbagħatha lilna, importanti li tagħmel submit ħalli l-risposti jaslu għana. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, inkompli nawguralkom il-jiem it-tajjeb, tajjeb li tixtrieħu, tajjeb li tagħmlu xi ħaġa sabiħa, tajjeb li anke wkoll tkomplu titgħallmu u tagħmlu x-xogħol kif inhu mitlub minnkom. Sa dan it-tant ħudu ħsieb is-saħħa tagħkom u sallulna anke wkoll il-tad-dar. Good day l kulħadd.